L-isem tal-Mistier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri ħaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil
ad dextera Patris, miserere nobis. Salus Dominus. Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu u Alla inti llum kewkba mexxejt il-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħina tiegħek għatina li aħna li diġà rafnik bis-saħħa tal-fidi. Naslu biex nitaxqu bik bwiċċ imbwiċċ fis-seb tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Qum, ħajjiddi wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek seb il-mulej. Ara d-damijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u seb tiegħu fiġġ fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli, u dawar għajnejk madwarek u għara. Il-kol miġbura ġejjin għandek. U lietek ġejjin mill-bot. U bnietek iġġorhom fuq id-dirajn. Mbagħad tħares u wiċċek jiddi. U tħabbat u timtela qalbek. Għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra. U l-ħana tal-ġus li jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jattuk. L-iġmla żmar ta' Midjan u Efa. Il-kol mis-seba jiġu. Mobbija bid-deb u l-inċens. U jxandru t-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ġnus kollha tal-art
flimkien. Islat it-Tataris u tal-Gżejjer riċievu rigali. Islat it-Taxxeba u tas-Saba iħallsu tribut. U jqebu islatin kollha. Il-ġnus kollha jaqbdu. Inkantaw flimkien. Il-ġnus kollha tal-ard, il-ġnus kollha tal-ard, jaqbdu bima għaxu jeħles l-fqir li se jaħlu u lill-imsejken bla għajnuna ta' ħadd. Iħassal makus għall-fqir u l-ħajja tal-fqar issalva. Ini qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz tar-rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddiesa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess wiegħda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju, il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluia, alleluia, alleluia.
Evangelium addes contra Matteo. Meta twilet Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled, Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewkba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kuttieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta: u int, Betlehem, art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewkba. Bagħathom Betlehem u qalilhom: morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li samhom lis-Sultan telqu u wara il-kewkba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba imtlew ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu Marija inxteħħtu fl-art iqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu regali: deb, inċens u mirra. Imbagħad billu kienu mwissija f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-Mulej. U ti Jeżis, dawn il-ġran id-der fost naseb tal-Mulej, u se jibqa jider sa ma jerġa' jiġi b'seta u glorja kbira. Tul is-sena kollha flimkien mal-Knisja aħna ngħixu f'misteru ta' salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu fit-tliet tim imqazza dalejt li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Din is-sena il-ferħ tal-għid li xerret ma' kull imkien fid-dinja
se nejxuh mal-Knisja kollha fis-27 ta' Marzu. Iżda kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tistedinna biex nejxu dan il-ferħ tal-Eid. Għax kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tiċċelebra il-misteru kbir tal-fidwa tagħna. U tfakkarna lil Mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas salvazzjoni tagħna hemm il-jum qaddis tal-bidu tar-randan imqaddes li din is-sena niċċelebra fl-10 ta' Frar. Hemm mitluħ tal-Mulej fis-sema li se jiġi fit-8 ta' Mejju. Hemm il-jum tal-Eid il-50 li għaqad iż-żmien tal-Eid il-kbir tal-Mulej. U hemm imbagħad l-ewwel ħadd tal-Avvent fis-27 ta' Novembru meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu l-misteru tas salvazzjoni tagħna li l-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-Eid meta matul is-sena tiċċelebra l-festi tal-imqazza Verġni Marija Omm Alla u Omm il-Knisja, tal-Apostli u tal-Qaddisin, tal-Martri, tal-Rajja tal-Erwieħ u tal-Verġni u kull meta tagħmel it-tifkira ta' ħutna l-mejtin. Waqt li tagħti t-tifkir ġieħ glorja u rat il-ħajr lil Mulej Ġesu li kien li u li jibqa' għal dejjem Sid tal-żminijiet u Sultan tal-ħolqien kollu. Fi żmien is-Sultan Erodi xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu. Fejn hu dak li twielet Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewkba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Il-mistoqsija tal-maġi hija l-mistoqsija li titnissel fil-qalb ta' kull bniedem. Fejn hu? Ir-risposta niċċelebrawha llum din il-festa li jisimha jindika it-tweġiba tal-Mulej, Epifanija.
Il-mulej li juri lilu nnifsu lil-ġnus, lil-popli kollha, u li jagħti mhux biss il-mistoqsija fil-qalb tal-bniedem imma wkoll jagħti ir-risposta. Għaliex ir-risposta li tingħata lil-maġi u lilna hija tarbija infisqija minn omma, żewġa jieħu ħsieb dawn iż-żewġ teżori tiegħu. Hija xena sempliċi u fl-istess ħin qawwija ħafna. Il-maġi marru Ġerusalemm ifittxu lis-sultan tal-Lut. Segwew il-loġika tal-poter, il-loġika politika ta' din id-dinja. Is-sultan issibu fil-palazzi, is-sultan issibu fiċ-ċentru tas-seta. Imma l-profezija kienet tindika villaġġ żgħir u int Betlem. Int tissejjaħ l-iżgħar imma m'intix l-iżgħar għax minnek joħroġ mexxej. Ma dan il-mexxej mhuwiex deskritt fil-profezija bħala sultan imma bħala raj. Joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. U l-ewwel titlu sabiħ fil-profezija jindika s-sinifikat profond tas-saltna ta' Ġesu. Saltna li kellha twaslu sa fuq is-salib. It-titlu li għatuh il-maġi is-sultan tal-Lut insibuh fil-kundanna tiegħu. Ġesu Nazzarenu, sultan tal-Lut. Dan it-titlu mal-ewwel poġġina fil-perspettiva ta' x'kellha tkun il-missjoni vera ta' Ġesu li jira il-poplu tal-mulej, il-poplu ta' Iżrael billi jagħtu ħajtu. U jagħti ħajtu saċ-ċarċir tad-demm. Mhux ta' bxejn fost ir-rigali hemm ukoll il-mirra. Il-mirra li tippreserva, il-mirra li biha kienu jippreparaw il-katavri għat-tfin, il-mirra li kienet ukoll parti mill-fejqan. Dan l-element li jiġi mis-siġaru min-natura jaqqat il-fejqan mal-misteru tal-mewt. Fil-mirra ma narawx biss in-natura umana ta' Ġesu, imma wkoll il-kapaċità tiegħu li bentalla magħmul bniedem li jfejjaq u jagħti ħajtu. Iddepu l-inċens dawk li se jinġarru fuq l-iġmla u fuq dromedarji ifakruna fir-regalità tal-mulej u fid-divinità tiegħu. Fejnu? Din hija mistoqsija li ħafna mill-kontemporanji tagħkom, eżis Anton u Bernard, jagħmlulkom. Fejnu Alla tiegħek? Fejnu dak li inti tadura? Fejnu dak li inti se tagħti ħajtek għalih u għall-Knisja tiegħu? Fejnu? Tibżgħux tħarsu lejn dak kollu li hu ċkejken
mhux biss fil-ludija imma fid-dinja. Għax għandkom ċans ħafna kbar li ssibu lil mulej u tindikawh lil ħaddieħor. Fis-sena tal-ħniena illum irridu niċċelebraw u nfakru il-fatt li l-Epifanija tfisser ukoll il-ħnina tal-mulej li tinxteret lil-ġnus. Mhux lilna biss li aħna ta' ġewwa, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja. Pjan mhux strateġiku jew politiku ma ta' grazzja, ta' mħabba gratuita, ta' mħabba li ma tħobbx għax tara xi mertu jew xi żbuħija jew xi tjubija, imma tħobb. Dan huwa misteru li ma kienx marra fin-missa ġie irrivelat, jiġifieri lil pagani u msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Eżis Anton u Bernard, intom utatu ħajjitkom għall-Evanġelju. Intom u titolbu lill-Knisja tilqakom bħala kandidati għas-saċerdozju. Qisu li l-messaġġ li twasslu ikun messaġġ miftuħ għal kulħadd. Għal daw kollha li llum huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda. Din il-kelma hija l-isbaħ kelma li se tettinat għalina l-Maltin meta nkitbet. Għax aħna l-Maltin meta nkitbet din il-kelma lill-Efesin konna fost il-pagani. U aħna bil-ħidma tal-istess apostlu li kiteb dan il-kliem ġejna msejħa l-istess wirt. Sirna membri tal-istess ġisem ta' Ġesu Kristu, ikollna sehem mill-istess weda permezz tal-Evanġelju. U meta iż-żgħażagħ sħabkom u daw kollha li se tiltaqgħu magħhom fil-ministeru tagħkom il-qudiem jistaqsukom fejn hu, tibżgħux tindikawh imsalla is-Sultan tal-Lut, Ġesu Nazzarenu. Tibżgħux intom issemmu d-deb u l-inċens, issemmu wkoll il-mirra għax il-mewt tiegħu. U bil-mewt tiegħu ksibna il-fejqan. jersqu dawk li jixtiequ jiġu milquha bħala kandidati għall-Ordni Sagri. Anton D'Amato, mill-Parroċċa ta' Santa Katarina iż-Żurrieq. Bernard Mikallef, mill-Parroċċa ta' Marija Annunzjata Ħaltarxin. Eżis uliedi ir-raja u l-malmin li ħadu ħsieb il-formazzjoni tagħkom u daw kollha li qalu li jafukom taw xhieda tajba fuqkom. U aħna nilqgħuha bil-fiduċja kollha. La darba weġibtu għas-sejħa tal-mulej, tridu tkomplu titħejjew b'mod li turu li intom tajba biex meta jkun il-waqt tilqgħu il-ministeru fil-Knisja
permezz tal-ordni sagri. Tridu intom tiffurmaw ruħkom b'mod li tkunu tistgħu taqdu b'fedeltà kollha lil Kristu l-Mulej u lil ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Il-Knisja tilqa bil-ferħ dan il-proponiment tagħkom. Alla li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem. Nawguralkom u nitlobkom tagħtuhom ċabċiba ta' intonazzjoni. Jiena nemmen Siedi jista' kollox. Iben waħdini ta' Alla. Alla min Alla, dawl min dawl. Alla veru min Alla veru. Imnissel mux mamur, natura waħda mal-missier u bisa l-kollox. Nizim ismewi tal-ina l-nednin u għal-fidwa tagħna. Waħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u salbni. Salbu ħalina, bata ta' Ponzio Pilatu, mitu di flu. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imbiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmelha bil-ħajjin u bil-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh li bħal maġi naraw is-sinjali tiegħu madwarna u nqimuh. Birek mulej lill-Papa fit-tħabbrik tiegħu biex il-Knisja tibqa' tkun dawl għal kull min irid jersaq lejn il-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min jinsab f'diffikultà quddiem deċiżjonijiet serji li jridu jittieħdu. Biex tkun il-kelma tiegħek mulej li ddawwa lil passi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawl tagħna. Permezz tal-kelma tiegħek ħadd iddawwa l-ħajjitna hekk li lena tagħna ikun biss fli nagħmlu dak li tixtieq minna int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-seminaristi Anton u Bernard fl-okkażjoni tal-kandidatura tagħhom. Kun magħhom biex ikomplu jikbru f'relazzjoni miegħek u bekk jissaħħu iktar fis-sejħa li int qed tagħmlilhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li qed iħossu s-sejħa għal ħajja saċerdotali jew reliġjuża. Għatihom il-kuraġġ jgħidu iva għal vokazzjoni tagħhom u jafdaw ħajjithom fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal mulej fis-saltna tiegħek tad-dawl lil ħutna li telqu qabilna u għatihom li jitennew bis-sebħ tal-ġmiel tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midin bina, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħu l-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Aħna maħni se nofrulek iżjed deb, inċensu, mirra. Iżda lill-ibnek Ġesu Kristu li taħt ixbijat ta' dawn l-offerti huwa sagrifikat u moti lilna bħala ikel u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħal il-mulej Alla tagħna sewa u xira tassew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut. Inti fejjaqtna bis-seb ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla ħeġa. Kantaw flimkien. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqgħu bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u Kattolika
għati jaslim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-istfijiet kollha li ħadnu jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-appost. Takar mulej fil-qaddejja tiegħek. F'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifli għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jeqgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jrestqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih ibnek il-waħdini miegħek minn dejjem ta' dejjem fil-glorja. Der fostna b'ġisem veru bħal tagħna, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krizogon, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom ejna b'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek, seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfien ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek. Wettaqa għaddisa il-qaħ biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħoqs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġa' rat il-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni l-qazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, noffru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna
vitma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-bir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vitma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artar u nitqarnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek li mtlew kull barka u grazzja tas-sema. Takar ukoll mulej mill-qaddejja tiegħek li telqu għabidna is-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem. Ħedna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu bi Kristu ilena id-dawl u sliem. Jienna wkoll mid-imbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, ħatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Giovanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita Perpetua, Agata Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sina. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, ġbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex li tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi.
u li neħi b'nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejha. ħarsuni għal ħajja dejjem.
nitolbu. Mulej mexxina dejjem u kull imkien fid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom oġbok tatina sem u niċċivuhom kif jixraq l-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Alla li sejħilkom mid-lamijiet għad-dawl tiegħu tal-aġeb, fit-jubitu jagħtikom il-barka tiegħu u jwettaqkom fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Lilkom li b'qalb qawwija qegħdin timxu wara Kristu, lillum der fid-dinja bħala dawl jiddi fid-lam, jagħmilkom ukoll dawl għal ħudkom. Jagħtikom li wara din il-ħajja taslu għan Kristu Sidna li hu dawl minn dawl, kif fer kbir waslu għandu l-maġi li mxew mal-kewkba sakemm sabu. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.